Mela, Arnold. Kolħat jafek sinonimu ma l-insetti, insomma, safar ma nafx iktar tajjeb. U għalhekk ħsibt li nisiddek daqsxejn għal dan il-programm, dan huwa l-aħħar programm fej issa wara li rajna kif tinbena dar u kollox, qed nippruvaw nifhmu kif tista' tgħix kemm jista' jkun green, kemm jista' jkun favur l-ambjent. Issa xi ħaġa li ovvjament hija diffiċli biex iżżomm. Huma l-insetti li jitlu fid-dar tiegħek, jien naf xi tip ta' rodents bħal ġrieden hawn min jibża minn wiżat u mhux biża biss, kultant jien naf mhux sabiħ ikollok it-tfal u jkollok ġurdin jiġri mad-dar. Liġene fin-nofs. Imma x'nistgħu nagħmlu biex ikollna bilanċ bej l-ambjent tajjeb, jiġifieri ma nisprejjaw ċertu affarijiet ma narmux ċertu kimiċi fid-dar anke x'huma perikolużi għalina wkoll u fl-istess ħin inbeduhom li jitlu f'darna. X'instgħu nagħmlu? Il-pests jitlu b'negliġenza tagħna. Nagħti ftit eżempji żgħar, pereżempju waħda mill-iktar issues hot li bħalissa huma l-hornets, il-balta żżonżan. Mela, daw apparti li jħobbu jbejtu fil-ventilaturi, però l-iktar postijiet li jħobbu jbejtu huma fejn għandek il-pipe tal-AC dieħel. Sewa, x'jiġri? Min ikun jagħmel lek toqba ta' 10 cm biex jidħol pipe ta' 10 cm. Sewa, il-bqija huwa gap żejjed, insulation perfetta biex tbejtlek waħda mill-iktar insetti perikolużi li għandna fil-gżejjer Maltin li waslet anka n-nies l-isptar. Sewa, ma di jikkontemplaw kolli apparti li jiena laqda l-post u tista' talqu b'mod sempliċi waqt ix-xogħol stess. Min qiegħed barra pereżempju jara fiqta tisu jekk ikun responsabbli ma' ħalli xi kelżejta xi wieħed immur mal-ieħor sewa. Illum il-ġurnata qed noħolqu ambjenti perfetti għal dawn l-annimali. In-nies l-antiki kienu vera ma kellhomx forsi r-riżorsi li għandhom illum, però kienu joqogħdu għassa biex ċertu affajt ma jtuwamx ċans. Mela, il-sistemi ta' drains li jibqaw sejn għal dranaċ, illum ma' valvijiet ta' posta one-way valves biex laffajt ma jitilawx. Aw anka fej għandek dik ta' sink aw xbikijiet ta' posta biex wafqu l-irwejjaħ u fl-istess ħin wafqu kull ħaġa li tista' titlem. Għalhekk qed nuża kollox sistemi makkinarji mekkaniċi mingħajr qed nużaw l-ebda bil. Eżatt, eżatt. U għaw minn non professjonali, ġifieri taqbaċċu tmur u l-issib, għaw minn non professjonali hawn nies adattati li jistgħu beħħuhomlok. Fejn jidħol twieqi barra, insect proofing, insect screens huma element neċessarju mens, postijiet bħal gżejjer Maltin. Ideja li tmur għal pet proof insect proofing, ħalli inti jekk għandek kelb għandek qattus jew ġej biex jidħol ġurdin u llum il-ġurnata bil-pajpijiet jitlajż iġogħ l-arja jibqa' dieħel, mhux isib dak ta' najlon igerri ma issib toqba fil-ġempek qisha bħal ta' Tom and Jerry. Sewa. Tgħid kif daħal. Għal qas għandek pet proof li ma jidħolx. Illum jeżistu wind curtains. Immaġina inti għandek ħanut dieħel u ħiex ma tistax inis toqgħod tgħidilhom iftaħu għala. Bil-wind curtains tista' żżomm tliquarti tal-flying insects barra. Nemus, xi 18-il speċi ta' dubbina li jista' jagħmlek ħsara lil prodott jew ikun ta' nuisance għalik. Sewa, fl-istess ħin qed taqta' li jaħrablek l-AC. L-arja li hija dieħla. L-AC-jiet ikum sistema li mhux li jiġbed l-arja minn barra, imma li jinbutta l barra ħafna mill-insetti żgħar. Kurrent huwa biżejjed biex tfixkilhom u ma jdajqhomx.